Mara ta' 30 sena minn Birkirkara ġiet arrestata mill-pulizija immedjatament wara li allegatament wetqet żewġ serqiet, l-ewwel minn ħanut Fwitilajn u ftit wara minn ħanut fil-Marsa. Fil-fatt waqt li l-pulizija kienet qed tinvestiga l-ewwel serqa li seħħet is-sibt wara nofsinhar fit-triq il-Qaliet Fwitilajn, ftit sigħat wara daħlet informazzjoni li kienet qed isseħħ serqa f'ħanut tal-logħob fit-triq ħall-Qormi fil-Marsa. Il-pulizija marru mill-ewwel fuq il-post fejn irriżulta li persuna mamda allegatament armata b'sikkina u boġġett ibes daħlet fil-ħanut u talbet il-flus lil kaxxira. Dak il-ħin persuni li kienu fil-ħanut intervjenew u rnexxilhom iżommuha waqt li mumenti wara waslu l-pulizija u arrestawha. Il-pulizija mill-ewwel identifikat lil mara li allegatament hija l-istess waħda li ftit sigħat qabel wetqet serqa simili f'Fwitilajn. Is-serqa f'Fwitilajn seħħet għal ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar meta l-ħalliela allegatament daħlet fil-ħanut armata b'sikkina u talbet il-flus lil kaxxira. Hija ħarbet minn fuq il-post wara li serqet ammont ta' flus kontanti. Ħadd ma weġġa f'dan il-każ. Il-mara qed tinżamm il-pulizija waqt li l-investigazzjonijiet dwar iż-żewġ każijiet għadhom għaddejjin.